127 persuna fl-aħħar 9 snin tresqu l-qorti akkużati bir-reat ta' stupru. Din iċ-ċifra kienet ikkonfermata fil-Parlament tal-mistoqsija tad-Deputat Franco De Bono. Mill-127 persuna, 46 persuna instabu ħatja. Ħatja li stupraw. Reat li fil-kodiċi kriminali nfisser bħala rapport sesswali li jsir mingħajr il-kunsens ta' persuna. Fil-qrati tagħna bħalissa hemm ukoll 71 każ pendenti ta' stupru li akkumulaw tul l-aħħar 9 snin. Min jinstab ħati ta' stupru jista' jieħel minn 3 sa 9 snin ħabs sakemm l-istupru ma jkunx aggravat. Skont vittma ta' stupru li tkellmet ma' One News, il-ġerħa kkawżata mill-istupru trid titgħallem tgħix biha. Għamilt sentejn sħaħ nżomm ġewwa fija, ġieni l-kuraġġ ngħid lill-familti u sħabi. Issa ilu naqażmi, iżda l-ġerħa ntiqgħu. Il-mara tiddeskrivi kif sfat attakkata waqt li kienet qed tagħmel jogging. Ġibidni minn xari, kaxkarni għal ġolvan. Provajt ngħajjed iżda indunajt li fil-waqt li bdejt niftaħ ħalqi ma beda joħroġ l-ebda ħoss. Xtaqt intieħ, imma kollu għal xejn, is-saħħa kollha marritli. U għamel dak li kellu jagħmel, nejraqqas biss ħalli nħares lejn wiċċu biex inkun nista' nirrappurtah. Ma rnexxilix naraf innam bibqejt tal-van. F'dan il-każ il-mara ma kienx taf lill-aggressur tagħha, imma ħafna drabi l-istupru jsir bejn l-erba' ħitan tad-dar minn persuna li jkollha l-fiduċja tal-vittma u bekk tispiċċa qatt ma tirrapporta.